Industrija li diġà hija waħda mill-iktar promettenti f'pajjiżna dik tal-gaming li tikkontribwixxi ma' 12% tal-ekonomija Maltija u tħaddem ma' 9,000 ruħ, mistennija tkompli tespandi b'riżultat dirett ta' Brexit. Minkejja ir-Renju Unit għadu jrid jinnegozja l-pożizzjoni tiegħu mal-Unjoni Ewropea u dan jiddetermina jkun xemm ċaqliq tal-kumpaniji fosthom tal-gaming. Moa News, iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għall-Logħob Joseph Kuxkiri stqar illi l-inċertezza li nħolqot f'ġurisdizzjonijiet li jiddependu ħafna mill-Ingilterra bħal Ġibilta qed naqsilhom mill-kompetittività. Ġibilta li huwa wieħed mill-ġurisdizzjonijiet li jikkompeti ma' Malta fil-gaming, qegħdin naraw issa interess qawwi minn kumpaniji li huma bbażati f'Ġibilta u ilhom bbażati għal Ġibilta għal ħafna snin. Li se teħarsu lejn Malta bħala ġurisdizzjoni alternattiva biex huma jċalu minn Ġibilta u jiġu Malta. U dak l-interess qegħdin narawh pjuttost jakkumula brata maġna ħafna. U dawn huma ovvjament kumpaniji li huma kbar ħafna li m'għandhom l-ebda preżenza f'Malta. Għalhekk Kuxkiri sostna li l-indikazzjonijiet juru li fil-futur qarib Brexit se tħalli effett pożittiv għal pajjiżna. Naħseb jiena jekk daw il-kumpaniji muħut minnhom huma fost l-ikbar ismijiet fis-settur. Jiġu Malta, ovvjament, se jkomplu jsaħħu, ovvjament, l-attività ekonomika, se jkomplu jsaħħu wkoll il-ġurisdizzjoni anke mill-aspett ta' reputazzjoni, għax ħafna minn dawn il-kumpaniji huma brands li huma ta' reputazzjoni kbira internazzjonalment, u ovvjament se jkomplu jżidu fil-attrazzjoni ta' Malta bħala ġurisdizzjoni. Ġifieri jiena naħseb il-Brexit għal da snin li wieħed jista' jħares lejhom, għal da sentejn tliet snin li ġejjin, naħseb se tkun xi ħaġa pożittiva. Għaldaqstant se jissuktaw l-isforzi biex iktar żgħażagħ sa minn età żgħira ikunu mħajra jaspiraw li jaħdmu fil-qasam. Dan anke permezz tal-ftuħ ta' akkademja fuq inizjattiva tal-awtorità stess. Fil-ġimgħat li ġejjin nispera li nkunu f'pożizzjoni li nvaraw dil-European Gaming Institute of Malta, nsejħu li tkun akkademja illi fiha ħad toffri flimkien mal-partners lokali toffri taħriġ training speċjalizzat fuq gaming biex ovvjament inżidu aħna anke l-skill base u knowledge f'da settur biex in the long run naraw forsi iktar Maltin jidħlu f'da settur. Iżda tenna wkoll li rispettivament mill-pakkett innegozjat ta' Brexit, il-futur tal-industrija tal-gaming jibqa' wieħed promettenti. Kuxkiri sostna li dan huwa dovut tal-esperjenza tar-regolatur Malti fil-qasam, il-kompetenza tar-riżors uman u anke l-istil ta' ħajja li ngħixu fost raġunijiet oħra. Dan ma jġibx kombinazzjoni, da jiġri ovvjament minħabba l-politika tal-gvern, imħabba l-approach u l-attitudni li ttuħu l-awtorità fuq livell internazzjonali bħala biex Malta ovvjament intuha unsostu reputazzjoni ta' Malta fuq livell internazzjonali u naħseb hekk nibqgħu għaddejjin b'dan ritmu ta' xogħol naħseb jiena s-settur għandu futur promettenti ħafna.